Sal-aħħar ta' din is-sena dan il-Gvern se jimplementa s-servizz ta' kimoterapija lil pazjenti għawċin. Dawn għall-ewwel darba wkoll se jiġu offruti transport b'xejn sakemm jingħata s-servizz tal-kimoterapija f'Għawdex. Barra minn hekk se jinħoloq sala tas-sennija għal dawk li jużaw is-servizz tal-operazzjonijiet tal-jum fl-isptar ta' Għawdex. Dan tħabbar waqt il-ħames laqgħa ta' konsultazzjoni mal-Kabinett bit-tema Gvern li jisma' li ma laqgħa kienet indirizzata mill-Ministru tas-Saħħa Tabib Godfrey Farrugia. Waqt li semma aspetti pożittivi fir-riforma tas-settur tas-saħħa ma naqas li jsemmi l-fijask li sab bil-gvern preċedenti. Wow, sa nkun forsi sa nkun daqsxejn skandalus. Il-ġimgħa l-oħra jiena mort Sir Paul Boffa Hospital. U l-kelma teknika hija boarding out, ġifieri ssib mediċini li qabżitilhom id-data tal-iskadenza tagħhom u m'għadhomx tajbin għall-konsum. U ġo Sir Paul Boffa weħeda tafu kemm sibt mediċini ta' dak it-tip. 455. Illum fettilli permezz tan-nies tal-Ministeru niftaħ stor ilu malu żmien ġo Mater Dei u għalkemm ma sarux il-kalkoli kif suppost tal-mediċini li huma out of stock. Sibna ma' ħakkatajn, ma' d-dera, fuq ftit items. U għaw ġibtom miegħi għal tifhmu x'inhi l-ħela u l-isparpaljar u kif għandna nużaw ir-riżorsi aħjar u nemmen li għandna naslu u għalhekk nemmen li għandna naslu wkoll flimkien. 35,000 oħra. Affarijiet id-darba mhux mediċini, affarijiet bħal ħaġa żgħira, catheter, spiċċa, €6, 45 €, €62, €62 oħra, 195, 350. Kollha spiċċaw. Taħsbux li dik hija l-unika skoperta, jien meta mort it-theater tafu s-sibt għox-xenita ikbar. Kemm hawn nies li għandkom raba jistennew in-knee u l-hip replacement. Kemm hawn qegħdin jistennew fil-queue. Tafu kemm hemm żejda hemmhekk li huma kollha expired knee and hip. 300,000 worth of taxpayers' money wasted. Minkejja dawn l-iskandli huwa saħaq li minn dan il-budget xorta waħda irid jiggarantixxi servizz aħjar. Jien jiddispjaċini meta mort Mount Carmel u dħalt ġo sala partikolari il-Ward 3B u kont miexi fil-kurutur u qed nara sala li hija finished bil-ġipsu kif suppost u x'inkont ma' triq irrealizzajt li m'hemmx electric switch wieħed jew plug jew infejtix għall-bozza. Tafu x'ifisser. Tant kien hemm mismanagement li sar il-plastering qabel ma qataw il-wires biex jisir il-conduit tal-switches u l-elettriku. Din hija l-arukaża, din li ma rridux. Bosta kienu suġġerimenti u l-ilmenti li nsemmaw fil-konsultazzjoni pubblika fl-ewwel mitjum ta' dan il-gvern. Fuq dawn il-kummenti il-Ministru qal. Nista' nassugurak l-Election Committee, dobu li bdejna fuq l-Election Committee tal-emerġenza jiena xtaqt li semmu li l-emerġenza ħadd ma semmili, jiena lija l-baby tiegħi. L-ewwel ġurnata mor ftaħt uffiċċju hemmhekk, ġo l-vetrina tal-isptar Mater Dei għax irid ikun qalb in-nies. L-ewwel Election Committee li se jagħti riżultati huwa tal-emerġenza. Wieħed mill-election committees li ieħor li huwa stabilit huwa tad-daycare unit. Biex itaffi din il-problema il-Ministru spjega. L-ewwel ħaġa li għamilt minkejja li ma kienx jinfetħu l-applikazzjonijiet, ftaħt għal 6 postijiet ta' dentistrija għal dawk l-istudenti li se jagħmlu l-eżamijiet issa jridu jilħqu. L-ewwel ħaġa li għamilt għax nafu li għandna bżonn it-tobba hija dawk it-tobba kollha li sa jilħqu issa sa ningaġġawhom ftaħnilhom l-applikazzjoni. L-ewwel ħaġa li għamilna, u dan kien importanti, li dawk it-tobba li kienu spiċċaw il-housemanship tagħhom, il-FTY, is-sentejn tagħhom, tajnihom iċ-ċans biex huma jkollhom il-career progression tagħhom, il-promozzjoni tagħhom biex jitilgħu għal inżommuhom Malta. Hawn nixtiequhom. Il-ħila ta' dawn in-nies huwa s-suċċess tas-sistema tas-saħħa. Dawk in-nurses, il-140 nurse li se jilħqu f'Ottubru li ġej u jkollhom il-warrant. Ftaħnilhom l-applikazzjoni tagħhom.
Huwa semma wkoll il-problema ewlenija minn barra id-dewmien hija li 30% tal-pazjenti biex jinqdew għadhom imorru l-isptar Mater Dei għaliex is-saħħa primarja mhix effettiva. Tafu kemm tiswilna sodda Kering Grek Hospital? 143 euro. Ta' sekk tiswilna. Taf kemm tiswil u gvern PPP kieku kellu jmur u għandu l-flus imma ma għandux għax intefqu kollha fil-budget dwar dik il-biċċa tax-xogħol. Kieku kellu jmur rehabilitation hospital privata. 65 f'dik il-medja. Mela hemm ħafna x'nistgħu nirranġaw. Il-Ministru fisser kif il-politika tal-Gvern hija li jagħti l-aħjar servizz possibbli lill-pazjent u għaldaqstant huwa kien se jibqa' jagħti ħiltu biex jassigura li jibqa' viċin il-pazjenti u li jara li s-servizzi tas-saħħa jitmexxa verament b'effiċjenza fil-waqt li tittejjeb il-kwalità tas-servizz. Matul il-laqgħa saru diversi interventi minn dawk preżenti dwar kif jistgħu jitjiebu setturi partikolari fil-qasam tas-saħħa. Il-laqgħat ta' konsultazzjoni Gvern li jisma' se jibqgħu jsiru sal-25 ta' Ġunju fejn dakinhar il-pubbliku se jkollu l-opportunità li jiltaqgħu jitkellem mal-Prim Ministru.